4 familji u grupp ta' 3 barranin jistgħu jgħodduha b'waħda wara r-raba' każ fi ftit ġimgħat ta' bini li ċeda kawża ta' xogħol ta' kostruzzjoni li kien għaddej biswit ir-residenzi tagħhom. Din id-darba kien imiss lil blokka ta' appartamenti fi Triq Mimosa, Gwardamanga li ftit qabel it-8 ta' filgħodu bdiet iċċedi waqt li biswithom kien għaddej xogħol ta' skavar għal numru ta' garaxxijiet. Kien hawn li l-ħajt ta' kċina u salott ċedew, bil-konsegwenza li beda jiċċaqlaq ukoll il-kumplament tal-ħajt li affettwa wkoll ir-residenzi ta' fuqhom. Il-blokk affettwata fiha 6 appartamenti li fiha kienu joqogħdu 16 l-adult u 2 titfal. Wieħed mill-appartamenti fejn kienet tgħix anzjana illum il-ġurnata huwa vojt. Jidher li dan kien każ ieħor li seta' ġie evitat kif f'Mejju li għadda waħda mir-residenti, Janet Walker, kienet diġà bdiet tiġbed l-attenzjoni tal-ħaddiema. Kenna noħorġu l-familja mid-dar u inta tkompli taħdem. Ma' Net News Walker spjegat li minn dakinhar ma nbidel xejn ħlief li l-kuntrattur li huwa Sirjan għalilhom li kollox mixi sew u li kaħħal il-konsenturi. Illum xahar wara għandna r-riżultat. Dalgħodu smajna ħoż kbir, indunajna li qiegħed viċin, bdejt indur il-kmamar biex nara fejn, għax isek fi stat ta' paniku ma tkunx taf xi eżatt x'inhu jiġri. Bdejt ngħidilhom le naħseb mhux tagħna, u mbagħad nidħol lejn ċina u nara diżastru. Kellimt il-BRO, kellimt il-MEPA li qaluli biex inkellem avukat, ġifieri jiena min-naħa tiegħi kollox għamilt. Net News tkellem ukoll ma' resident ieħor Raymond li jiddeskrivi dak li ra quddiem għajnejh. U smajt ħoss, ma dik għandna nisimgħu ħoss. Imma bdejt nara mis-saqaf dak li kien għatanti hemm sejrilek, jisom bħal tal-films niżlilek, bdejt nara jisu bħal skrin kbir jidher barra. Tixxin li jiġri. U nara jġibben nieżel li kadaba ġew moħħi żgur. Impressjonatni ġew moħħi, nibda nara li kien niżlilek. Ftit minnhom ġej lejja u bdejt naħseb il-lejqpa ġejla u kollox. U jiddikjara li din kienet traċedja li kienu qed jistennew kif malli beda l-iskavar setgħu jinnotaw li l-bini huwa mibni fuq blat artab berqajja ta' ħamrija. Ilna ngħidulu beda minn fuq kien jagħmlilna mixej minnu qiegħataw dak tal-aħmar kellu bżonn issa ma jaqbadx u jidabrilna rasu. U kien jgħidilna mexej u ħallna bil-gerriema u jiskom tagħmlu fassa u kont nagħmlu mbax ma toqgħodx inti. Fuq wara l-betħa li hemmhekk hemm iktar periklu għax hemmhekk fir-roknaniet m'hemm xejn hemm taħt tara. Ħamrija fil-fatt. Mara ħamrija, bordira da meta għatlu bija għalissa nagħmlu l-konkos hemm. Iżda b'mod ġenerali u mingħajr ma kien jitkellem speċifikament dwar dan il-każ, Michael Ferry li jmexxi l-Building Regulations Office għalli mhux ġust li wieħed jgħid li r-rapporti jiġu njorati. Għandek min qed jgħid li mhux jittieħdu azzjoni, allura r-rapporti fejn qed imur. Le, naħseb li mhux ġust li ngħidu li mhux qed jieħed konsiderazzjoni tal-rapporti, imma niqafaw. Sadattant qed isiru arranġamenti biex mill-inqas 4 familji li kienu jgħixu fil-binja kkundannata ikollhom fejn joqogħdu. Fost dawn 3 Taljani li kien ilhom biss ftit żmien li xtraw il-proprjetà tagħhom u li spiċċaw mingħajr imqar flok xilbsu. Numru ta' residenti oħra wkoll spiċċaw b'ħafna affarijiet maqbuda fuq ġewwa għalkemm ġew salvati numru ta' annimali waqt li membri tal-Protezzjoni Ċivili ħarġu diversi oġġetti personali fosthom mediċina. Min barra numru ta' uffiċjali minn bosta awtoritajiet fosthom mill-Awtorità tar-Regolamentazzjoni tal-Bini fil-post wasal ukoll Sandro Ketkuti, President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA. L-istessa daftit tal-ħin wara ħarġet stqarrija fejn esprimit xokk għal dak li seħħ u ddikjarat li huwa ovvju li qed isir xogħol ta' skafar mingħajr investigazzjonijiet dwar il-ħitan tal-appoġġ. Fid-dawl ta' dan appellat biex l-awtoritajiet jieħdu azzjoni immedjata.